F'Mejju 2010, waqt dibattitu parlamentari dwar il-Power Station il-ġdida f'Dellimara, kelliema differenti tal-Gvern kienu ddikjaraw li l-Power Station tal-Marsa kienet se tingħalaq sal-2012. Ewlenin fosthom il-Prim Ministru Lorenz Gonzi li kien qal li l-Power Station tal-Marsa kienet se tingħalaq biex pajjiżna ma jiffaċċjax multi u penali mill-Unjoni Ewropea. Naqblu li l-Power Station tal-Marsa tingħalaq, naqblu. U naqblu li konna deadline aħna qed ngħidu sa 2012. U qed ngħidu 2012 mhux b'kapriċċ għaliex jekk jaqbżilna 2012 hemm multi li rridu nħallsu, hemm pieni li rridu nħallsu. Il-Ministru tal-Ambjent Mario De Marco kien iddeskriva l-Power Station tal-Marsa bħala skaduta. Konxi li l-impjant tal-Marsa u antik ma jista' qatt jaħdem bl-effiċenza mitluba, żmienu għamlitu u t-teknoloġija li tħaddem hija skaduta. Għalhekk il-Gvern għażel li jagħlaq l-impjant tal-Marsa. Sentejn ilu De Marco kien anki tkellem dwar il-konsegwenzi jekk il-Power Station tal-Marsa ma tingħalaqx. Jekk il-Power Station tal-Marsa ma tingħalaqx, din tant hija ineffiċjenti anke jekk qabbilha mal-impjant eżistenti ta' Dellimara li kull megawatt tal-elettriku ġenerat mill-Marsa jirriżulta fi spejjeż u tniġġis akbar. Ministri oħra kienu tkellmu wkoll favur l-għeluq tal-Power Station tal-Marsa. Sal-2012 il-Marsa trid tingħalaq. Għaliex fl-2012 il-Marsa tilħaq l-20,000 life cycle li għandha ta' utilizzar u wara dak l-20,000 jew nagħlqu l-Marsa jew nibdew neħlu il-multi tal-Unjoni Ewropea. Allura l-proċess kellu jitkompla fl-interess nazzjonali biex ikonna d-dawl u nagħlqu il-Power Station tal-Marsa illi l-interess nazzjonali hu li nagħlquha illum qabel għada. Is-sibt li għadda iżda l-istess Ministru Fenek ħabbar li wara li żviluppaw ħsarat kbar fil-Power Station il-ġdida f'Dellimara, il-Gvern se jkollu jerġa' jibda juża t-turbini tal-Power Station tal-Marsa illi kienu twaffqu jaħdmu.